Fl-2009, Bord tal-Kummissjoni tal-Izvilupp u l-Kontroll tal-MEPA ħareġ permess għal car wash fit-triq Dunkarn Birkirkara. Wieħed mill-membri ta' dan il-bord kien il-perit Daniel Cordina li huwa wkoll impjegat ma' Transport Malta. Jirriżulta li Cordina f'isem Transport Malta ħassib l-istudji dwar l-impatt tat-traffiku tal-iżvilupp ta' din il-car wash li eventwalment kienu ppreżentati lil bord tal-Kummissjoni tal-MEPA. Madankollu huwa mkien ma stqar dan il-konflitt ta' interess tiegħu. Minkejja li d-Direttorat tal-Ippjanar tal-MEPA kien irrakkomanda li l-permess tal-car wash ma jkunx approvat għaliex fiż-żona indikata supposti li jiġu żviluppati biss faċilitajiet sportivi, il-permess xorta ħareġ. Il-ħruġ ta' dan il-permess iżda kien investigat wara li sar magħruf li kien hemm il-possibilità li l-istudji ta' Transport Malta li tressqu dwar l-iżvilupp ta' dan il-car wash mill-perit Daniel Cordina fil-verità ma kinux il-pożizzjoni uffiċjali ta' Transport Malta. Dan kollu kien ikkonfermat minn Transport Malta nnifisha u bekk irriżulta li l-permess tal-car wash kien inħareġ fuq il-bażi ta' dokumenti li ma kinux uffiċjali. Jirriżulta li l-Pulizija kienet marfa bil-każ u ntalbet tiftaħ investigazzjoni. Jispikka f'dan il-każ li sem tal-perit Daniel Cordina li kien huwa l-moħħ wara l-istudju mhux uffiċjali li fuq il-bażi tagħhom inħareġ il-permess. Il-perit Cordina igawdi l-fiducja tal-Lawrence Gonzi, tant li sapruħu fil-MEPA wara li ġranet biss qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali kien inħatar mill-Prim Ministru bħala membru ta' bord ta' waħda mill-kummissjonijiet tal-iżvilupp u l-kontroll ta' din l-awtorità. Fil-ġimgħa ta' qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, in-numru ta' każijiet ikkunsidrati minn dawn il-kummissjonijiet kienu 3 darbiet aktar minn kemm kienu s-sena ta' qabel, u f'numru ta' każi nħarġu permessi anki jekk kien hemm rakkomandazzjonijiet biex dan ma jsirx. L-Uffiċċju tal-Prim Ministru baqa' kollox siket dwar dan il-każ.